Inselmilkom u nistedinkom għas-56 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Min jafx esperjenza tal-ħaġeb għaddiet minna Marija f'Nażaret waqt it-tħabbira tal-Anġlu. Ġrajja li tintem bil-fijat bliva ta' Marija hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Esperjenza ta' intimità tal-imħabba Alla għalija, illi waslet biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu l-Messija mwiet jitnissel fil-ġuf safi tagħha. Esperjenza ħansejħula hekk tal-ġenn li Marija ħasset il-bżonn li taqsam ma' ħadd ieħor, ma' xi ħadd li hu wkoll għamel l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tiegħu. U din kienet Elisabetta l-qariba tagħha, illi skont il-kelma tal-Anġlu kienet nislet il-prekursur tal-mulej fl-anzjanità tagħha minkejja l-isterilità tagħha. F'Ajnkarem il-post tal-viżitazzjoni għandna l-laqa tal-ħaġeb mimlija ferħ bejn żewġ ommijiet illi setgħu jaqsmu flimkien kemm Alla kien għamel magħhom u kemm Alla kien ser jagħmel għal bnedmin permezz tagħhom. Mhux ta' b'xejn li ċkejken Ġwanni fil-ġuf jitqanqal u jittrażmetti l-ispirtu tal-profezija tiegħu lill-ommu illi quddiem it-tislima ta' Marija setet tajjat u tgħid imbirka inti fost in-nisa u minn fejn ġieni dan li jom il-mulej tiegħi jiġi għandi għaxara mal-li smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Mhux ta' b'xejn Elisabetta setet kanta fil-veru sens tal-kelma bil-ferħ, taqsam ma' Marija bil-ferħ il-fidi mhux biss tagħha imma b'mod partikulari il-fidi ta' Marija. Iva, ħinja dik li jemnet kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. Dan huwa l-Vanġelu ta' dan ir-rabaħat tal-Avvent propju ftit jiem qabel is-solennità kbira tal-miliet, is-solennità l-festa l-kbira li niċċelebraw f'ġieħ it-twelid tal-Messija, ġieħ it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Ejjew imdawlin minn dan il-Vanġeli, minn dan il-Vanġelu tant sabiħ, nitolbu l-grazzja tad-don tal-fidi li nemmnu li verament Alla tant ħabna li ried isir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Ejjew f'dawn il-ġranet sbieħ nitolbu l-grazzja tal-fidi, il-grazzja tal-ferħ li tiġi mill-Ispirtu Santu, il-grazzja tal-fidi li ġanna niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu u l-personaġġi kollha li kienu involuti f'dan il-misteru kbir tal-inkarnazzjoni, Marija u Giuseppe. Jalla dawn il-ġranet ta' tħejjija li wasluna sal-miliet ikunu ġranet ta' ferħ, fidi u ċelebrazzjoni. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.